Fit-taħdita preċedenti staqsejna l-mistoqsija nitkellmu jew nibqgħu sikta. Namlu sew li involvu ruħna fil-polemika għadna, jiġifieri f'polemika qed nifhmu li naqbdu dak li qed jgħidu ċertu għalliema f'isem Alla u nqabbluh mal-Bibja biex naraw jekk hux vera jew le. U stajna faċilment weġibna l-mistoqsija f'nofs minuta. Stajna għadna il-Bibja hija ċara. Iwa, namlu sew li nitkellmu u le, m'għandniex nibqgħu sikta quddiem it-tagħlim fals. Però għamilna sforz u ddiljajna mal-parti l-kbira tal-oġġezzjonijiet li ħafna nies iġibu. Oġġezzjonijiet li jużaw biex jgħidulna le. Le, m'intkomx qed tagħmlu tajjeb. U rajnihom kollha fosthom tiġġudikax, biżżejjed titlob għal dak li jkun, missemmix ismijiet u tmissux il-midluk tal-mulejja, kollha rajnihom. U inħoss illi nittama anke intkom li kontu hawnhekk spjegajnihom kollha, pruvajna mill-Bibja stess illi l huma skritturali dawn l-oġġezzjonijiet u lanqas huma validi. U għalhekk bdejna biha biex inneħħu dan it-tfixkil minn nofs nkunu liberi ħalli nagħmlu dak illi Alla qed isejħilna biex nagħmlu. 3 snin ilu editjajt u pubblikajt dan il-ktieb. Nixtiequ naraw lil Ġesu. Studji introduttorji għal kull ktieb tal-Patt il-Ġdid. Biċċa xogħol anzi ta' Polavur ta' Pastor Paul Mizzi. U bħala parti mill-istudju fl-Epistola ta' Ġuda, f'paġna 691 inkludejna kaxxa ta' informazzjoni li kienet jisimha Attenti mill-ereżija moderna. Fil-lista ta' ħmira ħażina li semmejna, inkludejna dakinhar ukoll il-Word of Faith. Bħala wieħed minn dawk il-gruppi li n-nies imisshom joqogħdu attenti minnu. Dakinhar ħadna deċiżjoni li flok nibqgħu sikta nitkellmu. Nikkunsidraw illi dak li għamilna kienet deċiżjoni tajba. Għaliex jien illum 3 snin wara ninsab 10 darbiet iktar konvint li ta' bilħaq il-moviment tal-Word of Faith huwa moviment perikolus. Id-dottrini li jgħallem, il-prattiċi li jgħallem assolutament mhumiex bibliċi kif ħanaraw. U nikkunsidraw bħala sikka moħbija, konvinti 10 darbiet iktar minn 3 snin ilu illi ħafna diġà għamlu nawfraġġju tal-fidi tagħhom u għad iridu jagħmlu jekk ma jindunawx u warbu minn dan il-moviment. It-3 snin ilu twissija kienet waħda ġenerika. Semmejna biss il-moviment. L-isem. Illum se tkun aktar speċifika u aktar dettaljata. Però nixtieq qabel inkompli nindirizza il-xi wħud li jistgħu jkunu parti minn dan il-moviment. Forsi mhux qegħdin hawnhekk imma forsi qed jismawna fuq YouTube jew hekk. L-aħwa il-daw in-nies li lkom qed tisemgħu nikkonvinċukom nixtiequ li m'għandna xejn kontra tagħkom. Assolutament m'għandna xejn kontrikom personalment jew kontra l-liema tagħkom personalment. Tinterpretaw x'għamilna bħala xi attakk jew xi forma ta' persekuzzjoni, anzi, niggarantilkom li hija l-imħabba li tqanqalna biex inwasslulkom dan messaġġ. Kull ma nitolbu minn għandkom huwa dan. Għatuna ċans. Issemgħu dak kollu li għandna xi ngħidu. Jista' jkun li xi affarijiet ħadd isemgħu jkunu ġodda. Forsi jmorru kontra dak it-tagħlim li ilkom omorkom tisemgħu. Forsi jiskomodawkom u ħajċċallinġjawkom. Issakrux moħħkom mill-ewwel. Ejjew twarbu kollox f'ħakkatajn. Mingħajr ma tikkunsidraw għax dan ikun sinjal ta' maturità spiritwali. Okay? Importanti li jekk intkom daqshekk konvinti u ċerti minn dak li qed temnu u tħadnu li huwa skritturali, ma tkomx tibżaw. Ma tkomx tibżaw poġġuh li tfawh fin-nar tad-dixxerniment. Għax jekk huwa skritturali bħaddeb jiflaħ l-isħana taħraq tad-dixxerniment. Aħna m'aħniex ħanitolbukom kif jagħmlu xi wħud taf dawna bajnejkom magħluqa. M'aħniex ħanitolbu dan minnkom, anzi, aħna nixtiequ nistidnukom għall-evalwazzjoni biblika. Aħna l-istedina tagħkom hija ttestjaw kollox, eżaminaw kollox bl-iskrittura mqazza, xejn inqas. Wara kollox dan huwa dmir ta' kull Kristjan huwa dmir ukoll
tagħkom. U b'dan il-mod tipproteġu lilkom infuskom mill-ingann. Jista' jagħti il-każ, jekk intkom parti minn ġemgħa Word of Faith, illi tkunu intimidati, forsi mill-għalliema jew minn xi membri sħabkom. Temnuhomx jekk jgħidulkom illi għandkom xi spirtu ħażin ta' dubju jew ta' ribelljoni għax qed tistaqsu mistoqsijiet sinċira u titolbu tweġibiet bibliċi. Jew li qed tidimbu xi dnub tal-gburija għax qed tieħdu dak li qed jgħallimkom il-pastor u tiċċekkjawh ma' dak li hemm fl-Iskrittura u tqabbluh miegħu biex taraw veru jew le. Tħalluhomx ċertament jiskoraġġukom u jwafqukom milli teżaminaw kollox bir-reqqa. Ftakru li dawk li jibżgħu mid-discerniment kif għadna il-ġimgħa l-oħra huma dawk li għandhom x'jaħbu. Huma dawk li jtaqarqu bik. Huma dawk li jafu li bl-eżaminazzjoni biblika ħajinkixfu u ħataqbadhom fil-kidba jew fl-ereżija. Mela li bissibni nagħmel fil-ħin li għandhom 4 affarijiet illejla. L-ewwel nett ħanibda billi nagħti ħarsa lejn l-oriġini ta' dan il-moviment biex niskopru hekk id-dottrini u l-prattiċi li jgħalmu mhix ta' bilħaq skritturali kif jaħsbu xi wħud u kif jgħalmu l-għalliema tal-Word of Faith. Imbagħad ħanatikom lista mhix komprensiva ma pjuttost mimlaħma ta' individwi assoċjazzjonijiet li ħadmu t-tagħlim tal-Word of Faith. Kif ukoll xi terminoloġija li jużaw biex tkunu familjari magħha. Imbagħad għażilt 3 dottrini ċentrali tal-Word of Faith se nispjegahom f'naqadetral u nevalwawhom biblikament. Fl-aħħar nett se nsemmi 3 karatteristiċi komuni u perikolużi f'dan il-moviment. Sintendi tifhmu li fil-ħin li għandna ma nistgħux inkopru kollox lanqas bl-istess tul xi affarijiet kellna nissagrifikawhom kif ngħidu fuq l-art tal-ħin. Għalhekk jekk xi ħadd ġenwinament irid iktar, jew jifdallu mistoqsijiet aktar, dak li jkun m'għandux jiddejjaq jista' javviċinani personalment mistoqsijiet u jiena lest li nagħmel ħilti biex ngħaddilu u weġiblu kull mistoqsija li jista' jkollu. Mela, l-oriġini tal-moviment. L-ewwel nett tajjeb ngħidu li l-Word of Faith qatt ma kellhom xi fundatur uffiċjali, okay? U għaldaqstant diffiċli li niddeterminaw preċiżament meta beda. Però bejn wieħed u ieħor nistgħu nittraċċaw il-moviment lura. Ftit huma dawk li jafu, jew min jaf ma jammettix, illi dan il-moviment għandu eruqu fil-kulti metafiżiċi. Kult x'qed nifhmu hawnhekk, kult qed nifhmu dak il-grupp li jsejjaħ lilu nnifsu Kristjan, juża terminoloġija Kristjana, però mbagħad jiġħad jagħmel kompromess jew jgħawweġ xi dottrina fondamentali tal-fidi Kristjana. Dan huwa kult f'dan is-sens. Kult metafiżiku qed ngħidu x'infissru dak kollu illi jmur lil mill-fiżiku. Okay? Ġifieri dak kollu li jmur lil hemm mill-materjali, milli nistgħu naraw b'għajnejna u mmissu b'idejna. Il-bużnannu tal-Word of Faith, jekk nistgħu nsejħulu hekk, kien ċertu Finjas B. Quimby. Dan għex għal-ħabta tas-seklu 17, xi 200 sen ilu. Apparti li dan kien involut fl-ispiritizmu, fl-okkult, fl-ipnotiżmu u fil-filosofija, kien il-fundatur ta' kult metafiżiku huwa rikonoxxut illi t-tagħlim tiegħu ta' bidu għal-moviment li influwenza ħafna nies. Dan isbuh bħala l-moviment ta' New Thought, ħsieb ġdid. X'kienet id-dottrina ċentrali tal-moviment? Kollox jinsab fil-moħħ. Il-qawwa jinsab kollha fil-moħħ. Bi ħsibijietna aħna kapaċi noħolqu d-dinja tagħna. Tajjeb jew ħażin. Ir-realtajiet fiżiċi ta' madwarna jistgħu jkunu manipulati, mibdula b'moħħok. U inti b'moħħok kapaċi tiġbed lejk dak kollu li taħseb dwaru. U dak kollu li titkellem dwaru iseħħu jiġi fuqek. Tajjeb jew ħażin. Min dan il-moviment, min New Thought, ħareġ dak li nafuh bħala Christian Science. Xi ħadd qal isem li ma jixraqlux, għax law Christian u laqqasu Science, assolutament. Ħaltuh x'dan ma' Scientology, dik is-setta ta' David Miscavige li kienu involuti John Travolta, Tom Cruise u l-artisti l-oħrajn, okay? M'għandix taqsam. Alright, ġifi Christian Science mhuwiex Scientology, Church of Scientology. Mela li ġara kien li waħda mis-segwaċi ta' Quimby, ċertu Mary Baker Eddy, klejm jgħaddi li tfejqet minnu, fiżikament.
U tant kienet impressjonata bit-talim tiegħu li qabditu dan u bdiet tgħallem u tiżviluppah. U hi waffqet iċ-Church of Christ Scientist. Dottrina ċentrali tal-Christian Science kienet illi l-mart u l-affarijiet l-oħra huma illużjoni. Huma illużjoni, mhux vera f'moħħok qegħdin. Ma allura inti tista' tfeq lilek innifsek bil-ħsieb. Dak li taħseb. Billi ġġal ukoll lilek innifsek taħseb ħsibijiet pożittivi. Tammettix li int marid, tammettix. Għax jekk tammetti timrad. Għajt u emmen li inti b'saħħtek. Fil-fatt din qalat ħafna problemi u kien hemm min ma ħax il-kura u miet taħwida sħiħa. Sintendi min-naħa l-oħra tgħid din illi sibijiet negattivi wkoll ħajfaqruk u ħajmarduk. In-nannu tal-Word of Faith ftit wara u ċertu Esek W. Kenyon. Kenyon kien influenzat ħafna minn daw il-kulti metafiżiċi u xjentifiċi, speċjalment mill-filosofija ta' New Thought li semmejna. X'għamel da? Da qabadhom, ħallathom mal-Pentekostaliżmu li kien qawwi fih u żviluppa numru ta' dottrini li daw servew bħala l-pedament għal moviment Word of Faith li kellu jiġi l-qudiem. Pereżempju, Kenyon biddel l-istqarrija ta' fidi li naqraw fil-Bibja. Aħna fil-Bibja naqraw stqarnu bietek, emmen f'Ġesu u s-salva. Dik l-istqarrija Kenyon biddilha. U biddilha fi-stqarrija li bil-kliem inti kapaċi toħloq kull ma tixtieq. Stqar dak li tixtieq u tibqa' ċerti li taraħ jinħoloq. Jiġifier bi stqarrija pożittiva tal-kelma Kenyon qal li int kapaċi anke tbiddel iċ-ċirkostanzi fiżiċi u materjali ta' ħajtek. Għalhekk, rari jirnexxilek tintrefal fuq minn kliemek, jekk titkellem jew semmi l-mard, sassib ruħek fuq livell ta' dak li qed tgħid. Jekk issemmi d-djufija u l-falliment, se taġixxi sem u b'dan il-mod. Minn hemm ħareġ. U beda jgħallem ħafna dottrini oħrajn. Fosthom pereżempju li wieħed biex ifiq rid l-ewwel jiddikjara li huwa mfejjaq u spjega hekk. Id-dikjarar dejjem jiġi qabel il-fejqan. Tħares lej is-sintomi, ħares lej il-kelma u qis l-istqarrija tiegħek tkun qalbina u vigoruża. Tismax minn nies, mit-tobba, isma' bil-kelma. Alla qed jitkellem. Int infejjaq. Il-kelma tgħidlek li int infejjaq. Tagħtix każ tas-sensi, tas-sintomi tagħtix każhom, tħares lej is-sintomi għati l-post il-kelma. Ftit ilu kien hemm video ta' Gloria Copeland għal l-istess ħaġa li Ġesu huwa t-tilqima tagħna ma tkomx għalfejn tieħdu tilqima tal-influenza ġata jenna fuq is-salib. Ġifieri l-istess wara dan żmien kollu l-istess talim. X'għamel Kenyon ukoll? Kien dak li beda jenfasizza r-risq materjali u l-prosperità. Għalih l-Evanġelu ma kienx joffri biss barkiet spiritwali u tama għal-futur le. Però għal Kenyon kien joffri wkoll barkiet materjali issa f'dil ħajja preżenti. Għax Alla qatt ma pjana li ngħixu fil-faqar materjali, fil-mart le. Alla dejjem ridna ngħixu wkoll sinjuri f'kull aspett tal-ħajja tagħna. Fil-fatt u ħareġ bil-famuża stqarrija what I confess, I possess. L-lum ħafna predikaturi Word of Faith jużawha. U dawn l-lum kienu influenzati ħafna minn dan it-talim ta' Kenyon. Qabli qed tistaqsu imma il-għala qed nittraċċaw fuq l-oriġini tal-Word of Faith. Diġi lezzjoni tal-istorja, ngħidilkom għaliex. Għaliex l-oriġini ta' kwalinkwa dottrina jew teoloġija jiddetermina n-natura tagħha. Okay? Oriġini scritturali, dottrina sana, dottrina korretta, dottrina safja, u allura nilqawha. Oriġini li mhux scritturali, dottrina falsa, dottrina qarrieqa, sansitra demonika, u allura nirreżistuha. Di differenza. Luteru qal kull ħaġa li m'għandix l-oriġini tagħha fil-Bibja ċertament ġejja mix-xitan. Ma kienx idur u jilgħab bil-kliem Luteru. Speċifikament semmejna l daw it-tnejn u tajt ftit eżempji tat-talim tagħhom għaliex huma poġġew il-pedamenti teoloġiċi li fuqhom imbagħad bniet is-sistema kollha tal-Word of Faith. Kienu huma biex ngħidu hekk li ħaltu u provdew l-ingredjenti
biex imbagħad l-għalliema tal-Word of Faith li ġew warahom ħmew il-valemi li llum qed jitemaw il dawk li qed jismagħuhom. Huwa fatt minnegabbli li d-dottrini ċentrali llum jgħalmu l-għalliema Word of Faith u l-prattiċi li jmexxu l-qudiem fi żmienna m'għandhomx xeruqhom fl-Iskrittura, però aktar xeruqhom qiegħed fil-kulti metafiżiċi. Bla dubju, missier jekk semmejna l-bużnannu u n-nannu, insemmu missier il-Word of Faith, mhu ħadd ħlief Kenneth Hagin. Kien Hagin li jagħmel il-Word of Faith dak li llum billi qabad it-tagħlim ta' Kenyon u ta' Quimby u ta' oħrajn u xerdu mad-dinja b'mod impressjonanti. Fl-1968 Hagin ippubblika l-ewwel edizzjoni tar-rivista tiegħu The Word of Faith. Bħalissa dir-rivista jikkalkulaw li għandha ċirkolazzjoni ta' xi 300,000 kopja, 300,000. Id-dar ta' pubblikazzjoni li waqqaf Faith Library Publications iċċirkolat mad-dinja. Ftit iktar minn 65 miljun tal-kważi 40 ktieb li kiteb, 65 million ta' 40 ktieb li kitebu. Isemgħu ftit mit-titli tiegħu biex tifhmu wkoll il-qalba tat-tagħlim Word of Faith. I believe in visions. I went to hell. Demons and how to deal with them. How God taught me about prosperity. Biblical keys to financial prosperity. How to write your own ticket with God. Must Christians suffer? Li ovvjament jgħidilna le. Knowing what belongs to us. The believer's authority. You can have what you say. U l-aħħar wieħed tiegħu the Midas touch. Kull ma tmiss bidejk isir lekdeb. Fl-1974 Hagin waqqaf ir-Rema Bible Training College. U wara mewtu ibnu Kenneth W. Hagin, however, huwa kkalkulat li minn dan is-seminarju nistgħu nsejħulu hekk minn dal-kulleġġ ħarġu xi 40,000 gradwat. 40,000. Fosthom għandna l-Gordon Manxia, wieħed mill-istudja f'dan il-Bible Training College. Il-claims ta' Hagin bħal dawk ta' ħafna mis-segwaċi tiegħu kienu claims giddieba u stravaganti, esaġeratament. Ukoll biżarri xi wħud minnhom. Pereżempju, Hagin kien jikklejmja li hu kien jimxi dejjem f'saħħa divina. Saru jafu li mill-moħbi kien dejjem qed jiġi trattat għal mart fil-qalb. Klejmja wkoll il-Kristjan qatt mu ħajmut qabel, jew qatt m'għandu jmut qabel jalaq il-120 sena. Għamilha ċara, hija wegħda fil-fatt mitta 86 battak tal-qalb u stess. Bħal maġġoranza tal-predikaturi Word of Faith li ġew warajh spiss kien jikklejmja illi dak it-tagħlim li qed jgħallem irċevih direttament minn Alla. F'xi viżjoni jew f'xi kelma, jew spiss kien jgħid il-mulej qalli, l-Spiritu nħoss li qalli hekk, ngħid hekk il-ħin kollu. Din hija karatteristika tal-predikaturi Word of Faith. L-Ispiritu poġġa f'qalbi. Fil-fatt darba Hagin klejmja li apparti li qal li Ġesu derlu xi 8 darbiet u ma ngħidilkomx qal li ġraw f'dal-viżjonijiet. F'waħda minn dal-viżjonijiet Hagin qal Ġesu qal waqbad bajro u ikteb dal-messaġġ kollu kelma b'kelma li mbagħad mar quddiem il-kongregazzjoni waddijulhom. Kelma b'kelma mingħand Ġesu li derlu viżjoni. Ftit wara skoprew li dak kien kelma b'kelma minn messaġġ ta' Kenyon. Ġast qabdu u qrah lin-nies. Però hawnhekk ippermettu li naqra parentesi għaliex din hija karatteristika komuni ta' dawn l-għalliema jekk tkunu tafu biha tarawha. Illi għandhom ħabta jieħdu kliem ħadd ieħor u minflok jikkwotaw is-sors daqslik jikkwotaw daqslik jieħu tagħhom. Mela qabad x'qal xi ħadd u qaluh daqslik tagħhom. Dan jgħidulu plaġjariżmu. Ġifieri dan student tal-università ma jagħmilha, però daw jagħmluha u kieku ġibilkom l-eżempji ngħajjikom bihom jagħmluha. Qalu xi ħadd u jiena ngħid daqslik jieħu tiegħi, però għal minn hekk għax kif għamel Hagin mhux talli jieħdu kliem ħadd ieħor u jgħidu daqslik jieħu tagħhom, imma jieħdu kliem ħadd ieħor u jgħaddu daqslik jieħu tagħhom Alla. Litteralment, jiġifieri daw irċevew direttament mingħand l-Ispiritu Santu. Meta l-oriġini ma jkun sopranaturali xejn. Ma jkunu ġabuh mingħand xi ħadd ieħor. Għaliex jagħmlu hekk? Anke jien qatt naħseb imma x'inhi r-raġuni ta' din it-tattika. U jiena ħsibt xi raġunijiet.
jidhru nies iktar spiritwali minn ħadd ieħor għax huma jħossu l-mulej kellimhom. Għax il-messaġġ li ilhom tawulhom l-Ispiritu Santu, allura jħossuhom iktar spiritwali. Jagħtu oxra libsa spiritwali għal talim u għal messaġġ li spiss ikun sempliċement uman. Imma meta jgħidu hekk kelli tilibsuh, tilibsuh libsa spiritwali. Jew meta ngħid hekk jiena x'jiġri, intom li qed tismgħu twaqqgħu kull tip ta' filter u discerniment. La da jgħidilna dak li ħajed il-mulej, m'għandix niddixxerni, mhux hekk jew le, mela meta ngħidilkom hekk, in-nies iwaqqgħu kull filter. Orajt allura jistgħu jirċievu kollox. U wkoll jipproteġu lilhom infushom minn kull kritika. Mela xi ħadd ħajmur jikkritikah jekk dak li qal tawlu viżjoni Alla ħass l-Ispirtu jgħidu. Dawn huma raġunijiet illi wis probabbli jmexxu l dawn l-għalliema biex kull darba jikklejmjaw li l-messaġġ tagħhom irċevewh b'xi viżjoni f'xi ħolma jew f'xi ħaġa li ħassew l-Ispirtu jgħidilhom. Mela ħanaddu għall-lista ta' ismijiet ta' organizzazzjoni u individwi li jgħalmu id-dottrini ta' Word of Faith u jmexxuhom il-qudiem. Ir-raġuni għal nħossu milli rridu nsemmuhom għaliex niltaqgħu ma' xi wħud illi neqsin id-discerniment u m'għandhomx idea illi tali jew dik l-organizzazzjoni l-iskop tagħha huwa li jmexxi l-qudiem id-dottrini Word of Faith u li huma perikolużi u allura aħjar iwarrab. Pereżempju, żewġ stazzjonijiet ta' television kbar. Daystar u TBN, Trinity Broadcasting Network. Totalment talim Word of Faith. Xejn iktar, Oħrajn Inspiration Network u Word Network, però dawn it-tnejn huma kbar. Il-predikaturi l-lista tagħhom hija twila. Imma nsemmilkom xi ħut l-iktar renomati, forsi tafuhom. Insemmihom biex tħarsu ruħkom minnhom. Għalhekk insemmuhom. Probabilment l-iktar għalliem illi għadu attiv illum huwa Kenneth Copeland. Ma martu Gloria. Il-claims ta' daw tal-biki. Ġifieri biżżejjed ngħidlek illi martu tajt kienu fuq ajruplan kien ġej uragana mill-law telqet u telqet. Ġifieri daw l-affarijiet meta tarahom tajt imma da possibbli in-nies lista sħiħa. Kenneth u Gloria Copeland. Frederick Price, Jesse Duplantis, J.D. Jakes, Creflo Dollar, dan ismu dan predikatur tal-Evanġelu tar-Ris, Prosperity Gospel, kun jomu adattat ħafna Dollar. Paul u Jan Crouch, dawn huma l-fundaturi tal-istazzjon TBN, miljunari kbar. Paula White, forsi rajtu fl-inaugurazzjoni ta' Donald Trump, waħda titlob miegħu, dawk ħafna li kien hemm qed jitolbu ma' Donald Trump. Arawx x'influwenza għandha. Joyce Meyer. Kemm hawn nies Maltin jgħix u jismgħu ma jafux li t-talim li tittihom huwa mill-bidu sal-aħħar Word of Faith. Xejn iktar waħda mill-iktar mgħalliema qawwija tal-Word of Faith. Benny Hinn, min ma jafx Benny Hinn u l-ereżiji li qal li Trinità hemm 9 persuni li n-nies oriġinarjament kienu jweldu minn ġenbhom tal-ġen, ġifieri min ma jafx il-Benny Hinn. U dak li skont ħafna wkoll illum huwa l-iktar għalliem li għandu influenza mondjali, Joel Austin. Joel Austin huwa l-ikbar predikatur Word of Faith li għandu influenza. Lokalment, id-dottrini Word of Faith insibuhom l-iktar fil-ġemma ta' River of Love. Bil-Pastor Gordon Manshea, m'hemm xejn x'tinħeba, konvinti. U anke wkoll individwi li jgħalmu. Bħalissa titalaw anke individwu bħal Altin Costa, Ruben Chantar, Mario De Bono u oħrajn. Dawn huma kollha għalliema li bil-mod il-mod juru wkoll l-influenza tagħhom. Però mhux biss fil-River of Love. Lokalment naraw ukoll l-influenza tal-Word of Faith f'ġemgħat oħra, pereżempju. Destiny International Christian Assembly, bl-għallim Jide Jetson. Jide Jetson u kollha l-Ministeri Overcomers Chapel, Overcomers Voice, Leħen ir-Rebbieħ, etc. Għaliex qed insemmu l-daw? Għax għandna xi ħaġa kontra tagħhom le. Għaliex dawn nistgħu naraw il-videos tagħhom fuq YouTube fejn jgħalmu t-talim tagħhom u faċilment nevalwawhom. Ċertament jista' jkun hawn ġemgħat oħra, predikaturi oħra, però dawn m'għandniex mod illi aħna nevalwawhom.
qegħdin niftehmu, ġifieri ħad tkun ċara, għalhekk qed insemmu l daw. Għax dawna qegħdin fuq YouTube u fuq il-sajts tagħhom biex kulħadd jisma' t-tagħlim tagħhom. Mela, mod ieħor kif tistgħu tindunaw jekk knisja li tattendi l-għalliem li qed tisma' posts fuq Facebook li qed ikunu xxerjati u mhix imdakra id-dottrina tal-Word of Faith. Huwa billi tinnutaw ċertu terminoloġija. Okay? Għaliex l-għalliema u l-membri fil-ġamaat Word of Faith għandhom ħabtu jisaw l-istess jargon ngħidulu, l-istess kliem. U tajjeb tkunu konxi tismgħu. Pereżempju, id-dikjarar, ikklejmja, fidi, ovvjament, awtorità, anointing, breakthroughs, breakthrough, suċċess, żerrija u iżra, żerrija mhux tal-qam, hawnhekk iż-żerrija u iżra hija l-flus, kif naraw quddiem, żerrija, iżra żerrija. Is-sopranatural, komuni di, supernatural. Ordni divina, x'tib ta' ordni. Alignment dal-kliem. Activation. Ris u fejqan, ovvjament. Deliverance. Ħelsien minn kull tip ta' spiriti. Kull ma tista' timmaġina, spiritu ta' reliġjon, tal-idolatrija, ta' Jezebel u l-ismijiet l-oħra, spiritu ta' ribellioni għal min jikritikom, tal-pornografija, kollox spiriti. Ħelsien minn mamul u saħtiet. Anġli, teoloġija sħiħ fuq l-anġli. M'għandniex ċans nitlu fuq, imma anka din. Indiema, ubbidjenza u sottomissjoni, familja u unità. Issa xi wħud minn dawn notajtu ma' kliem bibliċi, vera? Però attenti. Għaliex? Għaliex it-tifsira li jingħataw minn dawn l-għalliema mhix it-tifsira li tifhimha int, mhix it-tifsira ta' tingħal l-Bibja. Pereżempju, l-umiltà meta inti tismagħha tajt sabiħa, għal Word of Faith xi tfisser? Li tilqa' kull ma jgħidlek il-pastor mingħajr ma tistaqsi. Hemmhekk tkun umli. Pereżempju l-kburija x'inhi għalihom? Li meta inti tisma' xi ħaġa tbaxxi rasek u toqgħod għal kollox. Għaliex jekk ma toqgħodx inti allura għandek l-ispirtu tal-kburija. Taqbel jew ma taqbilx ma dak li jkun. L-unità x'inhi? L-unità tfisser li ma tikkontradixxix jew tikkritika dak li jgħid l-għalliem. Dik hija biex iġib l-unità. L-indiema tfisser li tbiddel il-ħsieb u l-kliem f'negattiv tbidlu għal pożittiv. Anġli, l-anġli. L-anġli taf x'qegħdin jagħmlu bħalissa xejn. Qegħdin hemm jistennew il xi Kristjan isejħilhom anke forsi jdoqq ix-xofar biex qajjimhom mir-raqda li qegħdin ħajjiġu jservuh. Dawk huma l-anġli. Meta tisimgħu anġli taħsbux illi hija xi ħaġa fl-arja. Imma ħajkonna ċans nitkellmu fuq aktar quddiem. Tielet parti tal-im. Hawnhekk issa nibdew niġu kif ngħidu għas-sod. Ħanaddu biex nikkonsidraw tliet dottrini ċentrali, u nevalwawhom fil-ħin li għandna biblikament. Jiena nistqar, kultant ngħid illi mhux għaqli li nieħdu bis-serjetà daw id-dottrini daqshekk offensivi. U jkun aħjar kieku ninjorawhom. Mhux hekk? Ninjorawhom kompletament għax bla sens. M'għandhomx valur, però ir-realtà hi li f'daw il-ġemat hemm Kristjani sinċira. F'daw il-ġemat hemm irġiel u nisa li qatt ma semgħu veduta oħra. Dejjem semgħu l-istess veduta. U għal dawn ta' min inħarsu lejn daw id-dottrini u nevalwaw ma xkieku qaqqas biss nikkonsidrawhom. Għalina wkoll qegħdin hawnhekk tajjeb illi nkunu wkoll informati ħalli meta nintaqgħu u nitkellmu ma' xi membri li huma involuti nkunu kapaċi wkoll inwieġbu b'mod matur. Mela tajjeb tkunu tafu li l-Word of Faith mhix xi denominazzjoni, okay? Jiġifieri m'għandix xi standard dottrinali jew stqarrija ta' fidi li nistgħu naqbdu niftħu ngħidu ara kif għandna aħna daw jemmnu le. It-twemmini varja. Varja minn għalliem għal ieħor, ġieli jaqqas bejniethom ma jaqblu. Madankollu avolja hemm firxa wiesa, okay, ta' dottrini, nistgħu nidentifikaw dawk il-core doctrines, okay, dawk il-dottrini ċentrali li mbagħad fuqhom
jinbena mit-tagħlim kollu. Ħanibdew bl-ewwel waħda. Il-positive confession. Okay? Jew kif ġieli dan l-aħħar jinsistu li jsejħula bil-pulit faith confession. Confessing the word. Lob bil-kliem. Fir-realtà għaliex is-sustanza tad-dottrini hija dottrina mhix skritturali u dottrina falsa. Ħa nispjegawha fil-qosor x'inhi. Mela essenzjalment l-għalliema tal-word of faith jgħalmu illi l-fidi tagħna hija qawwa reali u l-kliem li joħroġ minn fomna għandu l-qawwa li joħloq. Okay? Sintendi tajt tinnutaw l-enfasi fuq x'hemm bżonn noħolqu xi tkun affarijiet materjali normalment, ġifieri ris, saħħa, suċċess, promotions, dik bracket. Normalment dawk noħolqu imma din hija b'kelmna aħna bil-kelma tagħna noħolqu. Mela bil-kliem inti tista' tiddikjara u toħloq għalik innifsek il-fejqan, ir-ris, promotions fuq ix-xogħol tinħeles mid-dejn, hekk għandek id-dejn bil-fidi tinħeles, niggarantilkom jgħidulna, suċċess, eċċetera. Pereżempju Kenneth Hagin jgħid hekk, meta tajt xi ħaġa, jiġri xi ħaġa. Bistqarrija ġifieri jew b'dikjarazzjoni tal-fidi inti ġib fis-seħħ, jiġifieri ġib fl-eżistenza dak li mhuwiex qiegħed hemm. All right? Ma jfakkarkomx xi ħaġa dan bil-kliem iġib xi ħaġa fis-seħħ li mhix qiegħda hemmhekk. Ma jiġbaħx l-att uniku tal-ħolqien ta' Alla f'Ġenesi 1 u 2, imma dan jgħidulna meta ġieli nitkellmu, mhux li jridu nfissru aħna qed tikkwotana barra minn kull test, aħna ma rridux ngħidu li aħna bħala Alla noħolqu, hekk taħsbu. Isemgħu mela. Creflo Dollar da reġa' jgħid hekk. Naqlibhom bil-Malti xi wħud ħallihom bl-Ingliż taraw l-effett tagħhom. Ta' esseri spiritwali li aħna li nippossiedu n-natura t'Alla għandna l-istess abilità li bi kliemna noħolqu xi ħaġa mix-xejn bħalma għamel Alla. Issa, tajb tkunu tafu ħaġa oħra interessanti, illi hemm aspett ieħor kif jgħidu naħ oħra tal-munita li xi għalliema jemnuha però jippreferu ma jsemmuhiex x'inhi. Għax mhux biss l-istqarrija pożittiva tiegħek ta' fidi toħloq l-affarijiet sbieħ u tajbin, imma dik negattiva ġib is-saħħa fuqek, iġġib il-gwaj. U għal daqstant il-Kristjan jaqbil li joqgħod attent xi jgħid. Għaliex inkella dak li jistqar ħajġibu fuq. Isemgħu xi jgħid List of Tom Brown. Ftit ilu reġa' kien hawn Malta dan, jgħallem li River of Love, mhix l-ewwel darba. Dana ral Ġesu f'ħafna nies, tantu ċert li raħ li anke fil-website tiegħu stampa kif jidher wiċċu, ġifi hemm ir-ritratti jekk tkunu tafu kif jidher Ġesu, itlu fil-website ħataraw għax qalilna li raħ f'diversi nies u dan huwa Ġesu, però apparti minn hekk isemgħu xi jgħid. Qed nikkwotah mill-website tiegħu. Dak li tajt f'ommok se jiddetermina ikollokx il-ħajja jew il-mewt. Kliemek jiddeterminaw se jkollok il-barka jew is-saħħa. Mela dan ifisser li kliemek inizjalment huma żerrija. Dak li tiżra llum se tirċievi ħada. Mela dak li tajt issa tirċievi iktar tard. Imbagħad ikompli. Sieħbu ġifieri Don Gossett kiteb ktieb bestseller intitolat What you say is what you get. Ekku, eżatt qal, dak li tajt issa tirċivih fil-futur u għad taħsad kliem f'ommok. Għalhekk jaqbillek toqgħod attent xi tajt, għaliex jekk tajt xi ħaġa ħażina u negattiva taħsadha. Din waħda mill-veritajiet l-iktar qawwija li qatt tista' titgħallem fejn għandu x'jaqsam għejxin ta' suċċess. F'artiklu ieħor li jismu Words are tomorrow in today, għadni ma fimx irid jgħid biha Words are tomorrow in today apparti, jagħmel stqarrija oħra tremenda u kattiva jekk tarawha sew. Għaliex da jgħid insomma li s-segretarja tiegħu ċertu Mary l-ewnet allegatament fejqet lilha nnifisha di bil-kliem. U derila Ġesu wkoll għax Ġesu kulħadd jidher. U jikteb hekk Brown. Mary and others like her have talked themselves into hell. Permezz tal-kliem fejqet lilha nnifisha. Others, unfortunately, have talked themselves into dying. Sometimes there was nothing seriously wrong with them, but they died anyway. Their words killed them.
Araw naqra x'għalliema għandna, xaru każa, meta toqgħod tifhem x'qed jgħidu. Mela, l-evidenza biblika għal din id-dottrina, aħna s-soltu ngħidu ħanaqbduha u niribattuha. Fir-realtà, m'hemmx evidenza biblika għal din id-dottrina, għal din it-teoloġija, kif għadna fil-bidu għaliex mhix mill-iskrittura, hija mill-kulti metafiżiċi. Però sintendi biex in-nies jaċċettaw għadawna spiss jużaw vrus u passaġġi bħal dejjem kwotati barra mill-kontest. Il-problema din hija tagħhom li kull vers, kull passaġġ huwa meħud totalment mill-kuntest u mawweġ u mġija jgħid li jridu huma. Ħa nagħtikom żewġ eżempji daw il-vrus qawwijin li jużawhom favur din id-dottrina. Rumanija 10:8. L-ewwel waħda li jsemmulek. Li sem word of faith fil-fatt ġej ukoll minn dan il-vers. Naqraw hekk, vers 8. Iżda xi tajt, il-kelma jqribek fuq fommok u f'qalbek. Jiġifieri l-kelma tal-fidi li qed nipproklamaw. Il-mistoqsija rridu nistaqsu x'inhi. Daw il-frus, dal-vers. Dan qed jgħallem li bil-kliem aħna noħolqu l-affarijiet. Jew bil-kliem inġibu, bil-proklamazzjoni ta' kliem inġibu s-saħħa. Daw ġifieri qed jgħallem illi bil-fidi aħna għandna xi forza kreattiva, hekk qed jgħallmu dat-tip. Assolutament le. Anke jekk nieħduh mill-kuntest, pereżempju, jekk immorru għall-ewwel 4 vrus, naraw kif qed jitkellem l-Apostlu fuq Iżrael li hu momi, jeħtieġ l-Evanġelu. Imbagħad ikompli vers 5 l quddiem, naqraw kif is-salvazzjoni tlestiet. Lesta. U kull bniedem kull mandu jagħmel huwa jistqar jemmen f'Ġesu u jsalva. Fil-fatt vers 9 jkompli hekk. Mela l-ewwel jibda. Iżda xi tajt il-kelma jqribek fuq fommok u f'qalbek. Jiġifieri l-kelma tal-fidi li qed nipproklamaw imbagħad illi famuża konġunzjoni, ġifieri dak li ħanajt jaqbel u jkompli ma dak li għadna. Illi jekk tistqar b'fommok li Ġesu wassit u temmen f'qalbek illi Alla qajmu mill-imwiet se tkun salvat. Għax bil-qalb wieħed jemmen għall-ġustifikazzjoni tiegħu u bil-fomm wieħed jistqar is-salvazzjoni. Fejn hemm msemmija d-dottrina kollha li tistqar kliem ta' fidi u l-affarijiet iseħħu dawk li mhumiex ma nafx. Però dan huwa vers qawwi li jużawna. Vers ieħor 2 Korinti 4:13. Jgħid hekk, imma peress li għandna l-istess spiritu ta' fidi, skont x'hemm miktub emmint, konsegwentement kellimt. Aħna wkoll nemmnu u konsegwentement nitkellmu. Għal darb'oħra ngħidu, dan il-vers qed jirreferi għal qawwa l-fidi li għandhom biex jużaw il-kliem u jiddikjaraw affarijiet fis-seħħ li mhumiex. Joħolqu l-ħwejjeġ u l-barkiet għalihom u s-saħħa u r-riżq. Dan qed tallimna dal-vers. Assolutament le. L-ewwel dal-vers again jibda bl-imma, konġunzjoni oħra. Mela, ħanerġgħu naraw fil-kuntest għaliex kapitlu 14 li minnu meħud dal-vers fuq x'qed jitkellem l-Apostlu. Ħaġa waħda, il-ministeru tiegħu, jekk taqraw kapitlu 14, Pawlu qed jitkellem fuq il-ministeru tiegħu. Jibda vers 1-2 li dan il-ministeru wieħed qalbieni u wieħed integrità, mbagħad vers 3-6 jgħaddi biex juri kif Alla jillumina l-qalb biex temmen l-Evanġelu. Vers 7-12 ikompli jispjega il-paradossi profondi ngħidulhom fil-Ministeru Kristjan li m'għandna t-teżor ġara tal-fuħħar, persegwitati, paradoss f'dan il-Ministeru. Imbagħad jiġi għal vers 13 fejn jgħid imma, jiġifieri qed jgħid minkejja dan kollu, aħna nemmnu li Alla taqajjimna u għalhekk qed nitkellmu u nxandru l-Evanġelu. Emmint għalhekk tkellimt. U hawnhekk qed jikkwota wkoll Salm 116. Kif minn dan il-kliem jaslu li jibnu teoloġija sħiħa li aħna nitkellmu u l-affarijiet iseħħu xi ħadd trid jispjega b'mod ċar. U nutli nsemmu vrus oħrajn. Għax anke aħna ngħajjew. M'hemmx evidenza. Kull vers użat li kieku mqar jistaqsu dil-mistoqsija, meta jużaw dal-vrus. Imma dal-vers qed jgħallem l-istqarrija ta' fidi, l-istqarrija pożittiva, hekk qed jgħallimna da jew le. Żgur li bl-ebda mod jekk tieħdu fil-kuntest ew tifhmu fil-kuntest ma ħadd irrispondi iva. Anzi dejjem ħadd irrispondi assolutament le. Din id-dottrina
miżawda bi problemi serji. Okay, ġifieri dina mhux ġastu hija temmina ma temminix imma din għandha problemi serji. Ħansemmilkom xi ftit. L-ewwel nett kif għadna dina hija teoloġija mibnija fuq il-kulti metafiżiċi u mhux fuq il-Bibja. U l-istess teoloġija għandkom tkunu tafu ta' New Age. Okay, ta' New Age. Fittxu fil-letteratura New Age u taraw l-istess prinċipji. L-istess prinċipji, l-istess talim li taraw fil-Word of Faith mhux biss fin New Thought imma fin New Age. Ħanorikom dal-ktieb. Okay, dal-ktieb ħanorikom issa dat huwa miktub minn New York, di waħda mill-awtriċi rinomati ta' New Age. Okay? Araw nara. Change your life with the power of the language you use. New Age. Issa ħanorikom ktieb ieħor miktub minn Joyce Meyer. Arawh? Change your words, change your life. Understanding the power of every word you speak. Eżatt. Tara? Identiċi. Word of Faith, New Age, bla dubju. Mela, dik l-ewwel problema. Dottrina li mhix ġejja mill-Bibja, imma mill-kulti u minn New Age. It-tieni, din it-teoloġija iddawwar il-ħars dawk li jemnuha, dawk li ħadnuha. Min fuq Alla ir-rida tiegħu, il-pjan tiegħu, il-barki spiritwali lej il-bniedem, il-bżonnijiet tiegħu, ix-xewqat tiegħu materjali. Isemgħu parti minn testimonjanza dina mara kienet ilha snin twal fil-Word of Faith. U tobdi u tagħmel dak kollu li kienu jgħidulha mhux biex tistqar, kienet tikteb il-viżjoni tagħha, x'kienu jgħidulha ktibha waqra kuljum min jaf kemm il-darba biex isseħħ, isemgħu parti minn testimonjanza tagħha di. Tul is-snin irrealizzajt li kont inbdilt. Minn persuna li kienet imħeġġa l-Alla, sirt persuna li fil-verità kienet imħeġġa li għan-nifsi. Kollox kien idur miegħi. Il-viżjoni tiegħi, il-fidi tiegħi, il-knisja tiegħi, is-suċċess tiegħi, is-saħħa tiegħi, ir-reputazzjoni tiegħi, l-anointing tiegħi, id-doni tiegħi, il-kuntentezza tiegħi. Tiegħi. Jien. Kollox sar idur miegħi. Ma dak li xtaqt jien li nista' nakwista u nilħaq jien. Ir-relazzjoni tiegħi malla saret waħda bbażata biss fuq dak li stajt nirċievi minn għandu bil-fidi. Kont nemmen li jien kelli l-qawwa nikkontrolla ċ-ċirkostanzi kollha ta' ħajti bil-fidi u bil-kliem li kont niddikjara. U bihom noħloq dak li ma kienx jeżisti. Kont żbaljata. Nirringrazzjaw l-Alla dil-mara illi l-mulej fetħilha għajnejha biex tirrealizza id-dottrina kemm mhix skritturali. It-tieni problema, il-fidi ta' dawk li ħadnu din id-dottrina tal-positive confession mhix fidi biblika. Il-fidi tagħhom tinsab fil-fidi tagħhom. Il-fidi tagħhom tinsab fil-fidi tagħhom u mhux falla. Qed jgħalmu fidi fil-fidi. Qed jgħalmu fidi fil-kliem tal-fidi. Allura hija fidi falsa. Okay? Fidi bbażata u mibnija fuq l-individwu, fuq il-kapaċità tiegħu, minflok kif suppost fidi falla, fil-pjan sovran u tajjeb tiegħu. Predikatur tal-Word of Faith poġġi hekk. There is a miracle in your mouth. Fommok hemm miraklu. Le ħabib, il-miraklu ma jinsabx fommok, il-miraklu jinsab falla. Jekk niġi daw, mela, fommok. Problema oħra. Jekk il-kelma ta' fidi li niddikjaraw, okay, kif qed jgħidulna, ta' bil-ħaqq qawwija u kapaċi nġibu fuqna nfusna l-barka u s-suċċess, allura ma nistgħux nużawha wkoll għall-oħrajn mhux għalina biss. Mhux hekk jew hekk inti tista' titkellem u ġib il-barka fuqek, ir-raġunament jgħidlek tista' tużaw ukoll biex iġib il-barka u hekk fil-fatt ċertu għallima jgħidulna li danu kont qed nara video wkoll li jismu intimità ma' Kristu. Gordon ma xejn jitlob dal-kliem eżatt. Mulej nollulek l-aħwa morda fostna. Dawk li ma jistgħux ikunu magħna llejla. Nibatu l-kelma qaddisa tiegħek biex daw fiequ. Mhux hekk? Nibatu l-kelma qaddisa tiegħek. Mistoqsija. Il-ħabib tagħna Gordon għax ma tibgħatx il-kelma qaddisa tiegħek fl-isptarijiet ukoll. La tantija kelma ta' fidi qawwija biex ifiequ dawk it-tfal, dawk il-morda, dawk l-irġiel u n-nisa li tibatu. Għaliex ma tibgħatix hemm ukoll? La qawwija u tista' tibgħata d-dar fil-membri tibgħata wkoll fl-isptarijiet. Jgħidulna però di problema oħra.
Għaliex m'għandhomx fidi, għalhekk ma nibatuhiex, u għalhekk ma sseħħx għax m'għandhomx fidi. Din hija r-raġuni li jtuna u jispjegaw meta minkejja d-dikjarar kollu ma jseħħ xejn. U dikjarar isir, ruxmata dikjarar. Ma jsir xejn x'inhi problema int. Int għax m'għandekx fidi, tajba din. Irrealizzaw x'qed ngħidu, mela. Mhux biżżejjed li jien marit, mela l-ewwel nett li Sqoff Brown qal li was probabbli jien marit għax tkellimt xi kelma negattiva. U ġibt il-mart fuq, mela tajjeb, l-ewwel nett jien marit it-tort tiegħi. Issa tgħidli li Alla jfejjaqni u mhux qed infieq ukoll għax it-tort tiegħi, għax m'għandix fidi. U s-sabiħa tafu x'inhi għax tibda tagħmel ħafna affarijiet. U meta jfiq xi ħadd, hemm tiġi rajtuhom dawn il-healing services, min iċaċbu il-fidi tal-individwu, min jieħu l-glorja jew l-healer, mela meta jfiq xi ħadd jekk dan ifiq, allura nollu il-healer. Però meta ma jfiqx, orrajt imbagħad il-problema ta' min hi tal-individwu għax m'għandux fidi. U din ħalli ngħidha wkoll, din li Alla jrid ifejjaq kulħadd dejjem. Din hija ereżija, din hija farsa, din hija ħrafa, mhux vera, m'għandniex ċans nitlu fiha dina, xtaqt, però m'għandniex ċans. Isemmulna Eżajja kapitlu 53. Kif ma tistax tgħid li dan primarjament huwa kapitlu salvifiku, qed jitkellem fuq is-salvazzjoni. Dan huwa l-mart, u anke meta jsemmi l-mart fiżiku qed jirreferi wkoll għall-mart u għall-ġisem glorifikat fil-ġenna. Alla fej u t-tifel ta' David, Sam talab miċ-ċorta. Kemm kien hemm mifluġin f'Betsada, skos, matubin, fejqhom kollha Ġesu, l-arida talla, jew wieħed biss fejjaq u ma kellux fidi, probabbli, kif nafu, wieħed biss. Eżempji l-Apostlu Pawlu li kellu kapaċi jfejjaq, ma fejqux il-Trofimu u ħallihem marit. F'Miletu, mela din l-idea li Alla dejjem irid ifejjaq kulħadd hija idea falsa u żbaljata u hija qarrieqa. Ħasra dawk in-nies li jitqanqal fihom it-tama mbagħad jieħdu dak id-diżappunt. Problema kbira ħafna tal-aħħar di fit-teoloġija x'inhi. Ebda kunċett tas-sovranità t'Alla. Ebda kunċett tas-sovranità t'Alla. Int mhux Alla għandek il-kontroll fuq ħajtek, fuq iċ-ċirkostanzi tiegħek. Int mhux Alla kapaċi tikkontrolla u tiddetermina l-futur tiegħek. Int bil-stqarrija pożittiva tiegħek iġġib il-bidla f'ħajtek. Jiġifieri bi kliemek inti tista' taffettwa l-ħajja tiegħek. Issa m'hawnx qal Joel Austin dwar il-qawwa tal-kliem u waraw l-Alla debboli li jemmnu bih tal-Word of Faith. Isemgħuha dan. Dak kienet jitkellem dwar l-annunzjoni tal-Anġlu l-Elisabetta. U kienet jgħidilha li kien ħajkollha eben eċċetera. U tafu li żewġ għaddubita, x'għamillu Alla għalaqlu ħalqu għal 6 xhur. Imbagħad Austin jgħidlek. Alla ħadlu l-kliem li Zakkarija. Għax kien jaf li l-kliem negattiv ta' Zakkarija kienu se jħassru l-pjan tiegħu. Alla jafx qawwa għandhom kliemna, jaf li nipprofetizzaw u niddikjaraw il-futur tagħna u kien jaf li l-kliem negattiv ta' Zakkarija kien ħajwaqqaflu l-pjan tiegħu. Unbelievable. Isu Alla kien qiegħed hemm, F'daqqa waħda nduna li Zakkarija kien ħajitkellem kelma negattiva ta' rasu. X'ħan għamel? Da jħassar li kollox. Għalaqlu ħalqu. Nitqu. Imma minflok nibku. Ebda konċett tas-sovranità t'Alla l-aħwa. Lanqasir li Alla għandu pjan etern, li ħadd mu ħajfixkilulu. Din id-dottrina Alla jkollu jbaxxi rasu għal dak li jgħidu l-bniedem. U mhux qed nesaġera. F'intervista li beneħin nagħmel il-ċertu Miles Monroe fuq programm televiżiv, isemgħu għadi. Għalhekk da Miles. Ħanatik definizzjoni ta' x'inhu t-talb. It-talb huwa, u ħanajda bl-Ingliż biex taselkom, man giving God permission or license to interfere in earth's affairs. In other words, prayer is earthly license for heavenly interference. U beneħin jgħidu inkredibbli, tassew inkredibbli u nies iċabċbu. U mbagħad ikompli. Monroe. Alla smawha, ma jista' jagħmel xejn fuq din l-art, qatt ma għamel xejn fid-dinja mingħajr ma kien mod il-permess u l-aċċess minn xi bniedem. Jgħid beneħin mela Alla tifittex lil xi ħadd. Miles jgħidu eżatt. Dejjem ifittex il dak il-bniedem li jagħtih power permission.
Fi kliem ieħor, Alla għandu l-qawwa, imma lilek ingħata l-permess. Alla għandu l-awtorità u s-seta, imma int għandek l-awtorizzazzjoni. Għalhekk, avolja Alla jista' kollox, jista' jagħmel biss dak li int tagħtih il-permess tagħmel. U mela mhux hekk nibqgħu. Forsi l-Alla effeminat tiegħek, ma mhux l-Alla tal-Bibja, jgħid fismewitu jagħmel kull ma jogħġbu u jopera skont l-oġba tar-rida tiegħu. L-aħwa nikkonkludi dal-punt. Anke jekk nissogra nesaġera, però kultant ngħid id-dottrina ta' x'qisha xi ħaġa ħirġa mill-ħrafa ta' Baba. Tiftakru meta konna żgħar, rid it-teżor tal-ħallilin, però kellu jsib dik il-kelma biex jiddikjara u jinfetaħ il-bib. Open sesame hekk. Kristjana għandu l-kelma issa. Positive confession. Trid ir-risq, trid is-saħħa, trid is-suċċess, trid promotion, open sesame. Iddikjara l-kelma u jisseħ. Laħu ma nitqarqux. Għax din hija dottrina ċertament mhux biblika. Marbuta ma' dottrina, hemm dottrina oħra magħrufa bħala Alla żgħar. Tajdu biex inhu ġej. Ara ma taħsbux li dina ftit tissemma direttament, però hemm u minna jħorġu dottrini oħrajn għaliex hija waħda ċentrali. Ħa nispjegawha. Tajb tkunu tafu li l-Mormons ukoll jemmnu li bniedem jista' jsir xi tip ta' Alla. Imma din id-dottrina tikkonsisti f'dan. L-ewwel bniedem Adam kien esseru soprannaturali. F'mod tajjeb. Maħluq fuq xbija Alla, fis-sens li kien tal-istess klassi Alla, bl-istess natura spiritwali tiegħu, bla limitazzjoni. U allura nikkonkludu li kien Alla żgħar jew Alla ba żgħir. Wara l-waqa' fid-dnub, Adam tilef dan l-istatus u sar bniedem uman, bħalek u bħali. Beda jħoss, beda juġaw rasu, bituġaw zaqqu wara l-waqa'. Biex jikkorreġi situazzjoni Ġesu ġi, it-tieni Adam, ħalla wara id-divinità tiegħu u sar bniedem uman bħalna. Wara li Ġesu kien unzjonat mill-Ispiritu Santu, iddaħħal f'relazzjoni mal-Missier. U sar dak li l-ewwel Adam kien qabel il-waqa'. Fil-fatt, dak kollu li naraw il-Ġesu jagħmel fuq il-ħajja mirakli, l-ewwel Adam fil-bidu kien jagħmlu. U allura aħna wkoll nistgħu nagħmluh. U Ġesu bat l-Ispiritu Santu propja biex jirreplika jgħidulna l-inkarnazzjoni dal-istess kliem tiegħu fina. U għalhekk bi breakthrough aħna spiritwali nerġgħu nitollew u nerġgħu nidħlu f'dak il-post soprannaturali li Adam kien. Ma nibqgħux noperaw fl-isfera umana, nibdew noperaw issa fid-dimensjoni soprannaturali. Ħa nikkwota xi predikaturi. Paul Crouch da, jien Alla żgħir. Għandi jismu. Jien ħaġa waħda miegħu. Jien f'relazzjoni patwali miegħu. Jien Alla żgħir. Dabru raskom kritiċi jgħid. Fi Preach on the Force of Love, Kenneth Copeland jiddikjarek. Every Christian is a God. You don't have a God in you. You are one. Ismawhom daw, ġifieri mhix ċajta. Kull Kristjan hu Alla. Mhux għandek Alla fik, int Alla. U f'post ieħor jiddikjara. When I read in the Bible where he, Ġesu, says I am, I just smile and say I am too. Meta fil-Bibja naqra li ju Ġesu jgħid, jienu nitbissem u ngħid jienu wkoll. Fakkarkom din l-isqarrija x'kienet ta' Ġesu, dikjarazzjoni ta' divinità tiegħu minn Esodu 3. Kenneth Hagin f'artiklu fir-rivista Word of Faith jgħidlek, the believer is as much an incarnation of God as Jesus Christ. Kenneth Hagin. Benny Hinn, Alla niżel mis-sema, sar bniedem, għamel il-bniedem Alla żgħir u ritorna Ġesu s-sema bħala bniedem. L-aħwa dawna il-krema tal-moviment, dawn mhux xi predikaturi ta' xi ġema fuq filfla, dawn mainstream, mainstream. Isemgħu wkoll xjajt Gordon Manche fi pritka bl-isem il-fidi tara dak li Alla jara. Eżempju wieħed ta' talim ġej minn dottrina tal-Lazzar. Ħanurikom dal-klip, parawa. Wis probably nimmaġina l-Adam naħseb laqas kellu problema jimxi fuq l-mara kiri. Ftakar dak li naraw it-tieni Adam jagħmel kien jagħmlu
L-ewwel. Adam seta' jimxi fuq l-ilma. Minn fejn ġibta din? Mill-Bibja. Naħseb ġaba man Benihin, għax Benihin kien jgħid, mhux biċċajt, illi Adam kien super ħlejqa supernaturali u seta' jittajjar fl-ispazju, jimur qamar fakkatajn, imur u jiġi. Adam seta' jimxi fuq l-ilma. U forsi qed jinsa Gordon illi dak li jagħmel it-tieni Adam Ġesu għamlu għax kien Alla. Għamlu għax kien Alla. U żgur li l-ewwel Adam għaż biss joħlam li kien jagħmlu. Però attenti għax il-problema mhix biss li għandna dottrina falsa li televa l-Adam. Okay? Għandna dottrina u ereżija falsa li l-Ġesu tbaxxih. Din jgħidula, id-dottrina ta' the kenotic Jesus. Ma stajniex niddiljaw magħha din. Dottrina qawwija li di tajt. Il-Ġesu għamel dak li għamel mhux għax kien Alla, okay? Imma bħala bniedem f'relazzjoni perfetta mal-Alla. L-istess relazzjoni li kellu Adam qabel waqaf id-dnub u allura l-istess relazzjoni li jiena u inti nista' jkollna mal-Alla u nagħmlu l-istess affarijiet li għamel Ġesu. Hija totalment ereżija dina, forsi xi darba nitkellmu fuqha. Li wieħed jikklejma li l-Kristjanu huwa xi Alla żgħir jew xi ħlieqa sopranaturali, ċertament bla bażi skritturali. Speċjalment meta wieħed jikkunsidra Bibja kollha. Ma jista' qatt jasal għal il-konklużjoni l-aħwa li l-bniedem huwa xi jesseru sopranaturali u mhux uman. Kull darba li nistaqsu l-mistoqsija l-vrus li preżentawna. Imma fuq hekk qed jitkellem dal-vers li kwotawna qed jgħid li aħna xi ħlejja sopranaturali dejjem le. Ġenesi wieħed jgħidulna ma naqrawx li Alla ħalaq il-bniedem fuq xbija tiegħu, apparti li rridu ninterpretaw korrettament xi tfisser din. Qed jinsew li f'Ġenesi 2 miktub li Alla sawar lil Adam mit-trab tal-art. F'Ġenesi 3 vers 17 hemm miktub hekk li wara l-waqaf id-dnub Alla x'qal lil Adam. Bl-araq ta' ġbienek tiekol ħobżok sakemm terġa' lura fejn f'xi dimensjoni sopranaturali fejn kont sakemm terġa' lura lejn l-art. Li minna int meħud. Għax minna int meħud. Għax trab int u fit-trab terġa' tmur. Hija arroganza tal-ogħla kwalità. U hija delużjoni li jien taħseb li xi ħaġa iktar milli jien. U di ma tfakkorkomx ukoll f'xi ħaġa li aħna rridu nsiru bħala Allat. Forsi mhux ix-xewqa tal-bidu li waslet għal-waqt tal-bniedem biex tkunu bħala Alla. U forsi dan mhux l-istess dnub tal-bidu wkoll li Luċifru l-ogħla ħlejqa tal-Alla waqalih. U l-għallima tal-Word of Faith rridu jgħalmuna jgħalmuna di bħala verità. Mhux hekk. Mela, il-bniedem tas-sew maħluq fuq xbija tal-Alla, però ċertament mhuwiex xi ħlejqa sopranaturali. Alla waħdu għandu natura divina, aħna natura umana għandna. Alla wieħed bis-sem u stess għalinna fi Iżajja 43 ifmu illi jiena hu qabli qatt ma ssawa xi Alla u lanqas warajja qatt ma jkun hemm, jiġifieri Alla żgħir Alla kbir xejn. Din hija teoloġija mibnija fuq il-ħrejja fl-aħwa. Il-problema ta' dawn l-għalliema dejjem l-istess. Vers mill-Bibja interpretat u ifmu kif jaqbillek u kif trid int. Imkien Ġesu mgħallima din, imkien l-apostoli tiegħu l-istess. U l-dawk li jibqgħu jinsistu li aħna xi ħlejqa sopranaturali xi Alla żgħir inħalluhom b'dil-kelma. Minn Eżekjel 28. Dan jgħid Sidi l-Mulej. Int tkabbart f'qalbek u għedt jien Alla. Jien qiegħed fuq tron l-Allad f'nofs l-ibħra. Meta m'intix ħlief bniedem u m'intix Alla. It-tielet dottrina hija din fil-ħin li għandna l-Evanġelu tar-riżq, prosperity gospel, jew l-Evanġelu tas-saħħa u r-riżq, il-health and wealth gospel. Min qatt kien jobsor il-knejjes Kristjani xi darba se jkunu infettati b'talim daqshekk sfaċċat tal-Evanġelu tar-riżq li kontradixxi direttament l-10 mandament. Min qatt kien jobsora din. U li liħ suppost ikonna verżjoni naturali. Fuq id-dottrina. Alla jrid li l-kull Kristjan ikun fiżikament b'saħħtu, materjalment sinjur, personalment ferħan. Dejjem. Physically healthy, materially wealthy, and personally happy all the time.
Ovvjament ma tagħmilx sens inkunu għall-azzar, mhux hekk? Imbagħad inkunu patetiċi, ovvja, li rridu nkunu dejjem b'saħħitna. Mela, l-Evanġelu tar-Riss x'jallem li Alla jrid kull Kristjan dejjem ikun f'din il-qagħda. U kull Kristjan ma jmissu qatt jikkuntenta b'xi nuqqas fil-ħajja tiegħu, qatt ma jmissu jkun kuntent. Għaliex irida Alla dejjem ili niesu jkunu mbirka, mhux biss spiritwalment, imma anke fiżikalment. U l-Kristjan qatt ma jmissu jikkuntenta b'xi ħaġa inqas. Kull tip ta' faqar, isma' tajjeb di, jew nuqqas huwa meqjus bħala saħta. U mhux ġej minn Alla, imma ġej mix-xitan. U għall-kuntrarju r-risq, is-saħħa huma konferma u evidenza tal-favur t'Alla. Ġieli smajtuha din? U evidenza li jint qiegħed fil-favur t'Alla. B'saħħtek, sinjur, allura għandek il-favur t'Alla. Batut, fqir, allura m'għandekx il-favur tagħha. U ngħidu bis-serjetà. Imma bis-serjetà taħsbux qed ngħidu dan. Jiġifieri b'dal argument il-baruni ta' droga, in-negozjanti korrotti, dawk li jaħdmu fil-pornografija li jgħumu fil-flus u jgawdu s-suċċess, jiġifieri dawn għandhom il-favur t'Alla. U għall-kuntrarju, u dawk il-miljuni ta' nsara li huma onesti, ħaddiema, hemm issirijiet ommijiet, missjonari li għatu ħajjithom huma neqsin u jimirdu. Jiġifieri dawn ħadd minnhom għandu l-favur t'Alla. Għaru każa, għaru każa. Ir-risq favur t'Alla, il-faqar, is-saħħa t'Alla. L-allima tal-Word of Faith jikkritikaw bl-aħrax il-Kristjani tal-Antik li kienu jwissu kontra r-reba u jgħidu daw kellhom moħħhom magħluq. Kenneth Copeland jgħid il-Kristjani tal-passat evitaw ir-risq bħala pesta għax għalmuhom li dan iniġġes, però r-risq jeqirdek biss jekk min ifittxu jagħmel dan mingħajr il-biża' t'Alla u mingħajr l-erf t'Alla. Kemm sejjer żmerġ Kenneth Copeland u daw kollha li jimxu warajh u jirraġunaw hekk u jħeġġu lill-Kristjani biex jixxenqu għar-risq u għas-saħħa u għas-suċċess f'ħajjithom. Possibbli twissijiet bħal dawn ma jfissru xejn għalihom. Lut 13:5. Ħatkun il-manjera ta' ħajjitkom mingħajr imħabba għall-flus u kunu kuntenti bil-ħwejjex li għandkom. L-ewwel Timotju 6:10. Għax l-imħabba għall-flus hi għerq ta' kull speċi ta' ħażen u xi wħud billi xxenqu għall-flus żvijaw lil hemm il-fidi u nifdu lilhom infushom b'ħafna għalijiet. Pawlu fit-2 Korintin 3 jgħidilna iwissina u jgħid li fl-aħħar żminijiet il-bnedmina tisiru ħabbejjin tagħhom infushom ħabbejjin tal-flus. U fl-ewwel Korintin 5:11 il-Kristjani huma kmandati tassoċjaw xirwiekom ma' xi ħadd hekk imsejjaħ jekk huwa ħafna affarijiet rejb. Fl-Efesin 5 jammonixxi, tistgħu tkunu ċerti minn dan illi kull fornikatur jew bniedem impur fuq dina nismawha, jew rejb li hu idolatra m'għandu ebda wirt fis-sarni ta' Kristu. Immintom jgħidulna l-allima tal-Word of Faith ixxenqu u jitolbu għar-risq li wara kollox Alla jrid jagħtikom. Insew illi r-raġuni li Alla faħħar il-Salamun kien proprju għax meta seta' jitlob għal kull marid għal xi xtalab għall-erf mhux għar-rikkezzi. Insew li Salamun stess fil-Proverbi 23:4 jgħidilna titħabax biex tikseb il-ġid dan il-ħsieb neħkih minn moħħok. Possibbli dawn l-allima jinjoraw dawn l-ammonissjonijiet kollha. L-eżempji ċari fl-Iskrittura ta' min ġarraf minħabba li xenna għar-risq. Balam, Ġuda, Ananija u Safira, Dema, Ġeħażi l-għaddejja ta' profeta ta' Elija. Dawn ma jfissru xejn għalihom. U għajdu li intom jagħmel sens li Alla mlebleb biex jagħtina xi ħaġa r-risq li mbagħad stess għalinna noqogħdu attenti ħafna liha għax tista' teqridna. Mhux hekk Alla jqgħod jilgħab dal-lob. L-aħwa il-Kristjani ta' ġenerazzjonijiet irrealizzaw li r-risq huwa nasba. Rridu nżommu lil nfusna f'distanza healthy minnu. Nistħajlkom tgħidu ma kif minkejja twissijiet kollha li naqraw fl-Iskrittura jibqgħu jgħalmu dil-ħaġa. Għaliex mhumiex dottrini ġejjin mill-Bibja, imma dottrini li l-ruqhom l-oriġini x'imkien ieħor. Nixtieq għandi ċans però jkolli naqbes l-evidenza biblika li jużaw. Biżżejjed ngħidilkom fuq 3 Ġwanni 2 jużawna dal-vers ħanajdu malaj. Maħbub, Ġwanni qed jikteb,
nitolbok li f'kollox ikollok ir-risq. U tkun f'saħħtek bħalma ruħek għandha r-risq. Qed tara jgħidu nara. Ix-xewqa ta' Ġwanni, veri jew le. Ikkunsidraw daw taf x'inhi tislima sempliċi. Bejn żewġ ħbieb. Ġwanni qed jikteb il-ħabib tiegħu u jagħmlu tislima xejn iktar. Ma imkien hawnhekk xi wiegħda ta' risq, xi regola biex nitolbu għar-risq sempliċi. U ġabbu 4-2 jgħidulna aħna m'għandniex għax ma nitolbux. Qed tara? Għalhekk m'għandkomx is-saħħa, għalhekk m'għandkomx ir-risq għax ma titolbux. Mela allura qed karozza ġdida dar ikbar pożizzjoni m'għandekx għaliex? Għax m'intix qed titlob. U kieku jaqraw il-vers ta' wara, jaqraw hekk. Titolbu ma tirċevux, għax titolbu b'motivi ħżiena sabiex tonfqu fuq il-pjaċiri tagħkom. U Alla le jaċċetta u lanqas se jwieġeb rikjesti ta' dan it-tip. Kif inhu t-talb daw kollu li jemmnu u jħadnu l-Evanġelu tar-risq. Problemi kbar, fuq din id-dottrina. L-ewwel waħda, l-Evanġelu tar-risq jagħdina veduta totalment inadekwata ta' Alla. Stampa falsa ta' Alla. Alla jagħtem għalik u għall-kuntentezza tiegħek. Jeżisti biex jagħtik dak li tixtieq. Alla jiċċekken u xi ħadd qal isir waiter smewwieti, ġenju tal-lampa. Xogħlu li jaqdi u jipprovdilek ix-xewqat tiegħek. Il-bniedem u l-bżonnijiet tiegħu temporali ta' id-dinja jiġu fuq quddiem l-iktar ħaġa importanti. U l-Kristjan hu mgħallem li biex bit-talb jinqeda balla. Talb isir arma, mhux biss jitolbu jiddikjara għax huwa dritt tiegħu bl-arroganza kollha. Jiġifieri għandek stampa totalment inadekwata. L-enfasi tal-Evanġelu tar-risq huwa enfasi żbaljat. Għaliex jinsab fuq dak li hu materjali, fuq dak li hu fiżiku, fuq dak li hu temporali, u mhux fuq il-wedi tal-Alla, fuq l-affarijiet spiritwali. Fil-fatt iddikjara l-kollu kif għattilkom fuq xi jsir, it-talb kollu fuq xi jsir, l-iktar fuq affarijiet materjali. Semgħuhom jitolbu dejjem l-istess. Fejqan, saħħa, risq, affarijiet materjali. Dak huwa l-enfasi. Enfasi żbaljata. U meta tenfasizza ħaġa qed titraskura ħaġa oħra, l-aspett spiritwali. Ukoll dit-teoloġija żbaljata fejn għandhom xitlu loti. Għaliex il-predikaturi Word of Faith jgħalmuna li inti tagħti. Imma tagħti biex tirċivi lura. Iżra żerrija u l-istess żerrija li tiżra inti Alla ħajerġa' jtilek lura. Tal-istess għamla. Iżra żerrija għati għoti finanzjali u Alla jtik lura tal-istess tip, l-istess flus. Gloria Copeland fil-ktib tagħha God's Will is Prosperity tajtek. Għati $10 u tirċivi 1,000. Għati 1,000 u tirċivi 100,000. U tajt fi kliem ieħor marka 10-30 dil tajjeb. Żgur dil tajjeb għalihom. Mhux għal min qed jagħti. Mentri x'jallem il-Ġesu fuq loti għati u tistennix lura. Dan huwa li jgħallem Ġesu. Għati b'intenzjoni u ħsieb tajjeb. Irridu nammettu li dan l-Evanġelu tar-risq huwa popolar immens. Għaliex? Għaliex lil dawk li huma karnali, li huma rejba, greedy, jiġbidhom billi joffrilhom ir-risq. Lil dawk li qed ibatu li huma needy, jiġbidhom għax joffrilhom il-fejqan. Għalhekk ħafna nies jinqabdu. Nies karnali li huma greedy tihom ir-risq iwedhom ir-risq u n-nies sinċira li huma needy joffrilhom ukoll il-fejqan. Però dan hu evanġelu xejn, dan hu evanġelu fals. U evanġelu ieħor u evanġelu fals, evanġelu ta' dil-kwalità ma jsalvax. Mela, dawk huma 3 mill-aktar dottrini ċentrali tal-Word of Faith. Dottrini li assolutament ma jistgħux ikunu provati mill-iskritturi u mhumiex ġejjin mill-Bibja, imma kif għattilkom minn oriġini tal-kulti metafiżiċi. Fuqhom jibnew ħafna dottrini oħrajn, kollha kemm huma perikolużi immens l-aħwa ta' bilħaq sikek moħbija. Qabel ma ngħaddi għall-aħħar parti fil-qosor, rispons komuni ta' tal-għalliema Word of Faith. Meta xi ħadd kif qed nagħmel jien jitkellem dwar id-dottrini taf x'għidulek, imma aħna ma nemmnux hekk ta' mhux eżattament hekk nemmlu u nibdew bit-tattika tal-logħob bil-kliem, tax-xiftjar tal-argument, etc. Żommu f'moħħkom dan. Il-verità hi li dawn id-dottrini, anke jekk mhux eżattament kif spjegajthomkom jiena, direttament jew indirettament, xi ftit jew ħafna taħt xi forma jew oħra issibuhom f'ġemgħa Word of Faith. U mal-min
konsistentement mill-predikaturi. Mela, l-aħħar sezzjoni ħansemmilkom 3 karatteristiċi perikolużi u komuni ta' ġema Word of Faith. L-abbuż tal-awtorità, l-interpretazzjoni skorretta tal-Iskrittura u l-preminenza li tingħata r-rivelazzjoni personali. Dawn, flimkien mad-dottrini li semmejna, huma prova biżżejjed, okay? Biex lilna jwissuna, biex inżommu lura u biex il-dawk li qegħdin fih jiftħilhom għajnejhom ħajaħarbu l-bogħod illum qabel għada. L-ewwel waħda, f'ġemma li tħaddan it-tagħlim Word of Faith tispikka l-abbuż tal-awtorità. Fil-fatt din hija tendenza. Din tendenza qegħdem biex jinżamm kontroll fuq il-membri. Ħafna drabi bluzu ta' manipolazzjoni, okay, psikoloġika, u hija waħda wkoll mill-karatteristiċi ta' knisja abużiva. Waħda minnhom. Per eżempju, ħanġibilkom eżempju kif tidher din, il-kunċett sabiħ u bibliku ta' familja spiritwali, u mħabba spiritwali, spiss jissemma, imma dan ta' fej jissemma biex l-ulied jissottomettu ruhom għal missier spiritwali. Il-pastor, ok, allura, ħadd mill-ulied ma jażżarda jistaqsi u jiddubitaħ. Ok, għaliex jekk jagħmlu hekk qed ikissru l-unità, qed ikissru l-familja spiritwali. Allura hemm dan l-enfasi, ok, fuq il-familja, fuq l-imħabba x'aħna familja. F'ġemma abużiva l-awtorità mogħtija lil-leaders tmur lilin mill-awtorità li tassenjalhom l-Iskrittura. Ftakru għalih, lil-lim l-awtorità. It-tielet, kull kritika indirizzata lejn il-leader jew l-alliem, nuqqas taqbil, mistoqsijiet dwar it-tagħlim huma dejjem klassifikati bħala xi ħaġa gravissima, totalment ħażina u intollerabbli, saħansitra meqjusin bħala dnub. Dnub tal-burija, dnub tal-ribelljoni. Kwalinkwa approach għal ċarezza. Il-membri huma mħeġġa wkoll dina komuni reputament biex jafdaw lill-leader, biex ikunu lejali lill-leader bl-istess mod li jafdaw lill-Alla. Wara kollox Alla poġġiħem bħala missier spiritwali u allura bħal tfal ubbidjenti irridu nobduh daqs li kieku daqs kemm qed nobdu lill-Alla. U jekk dan ma nagħmluhx, gwajja lina. Araw daw iż-żewġ klips qosra minn għalliem ta' River of Love dan. Okay? Araw l-ewwel waħda. Għandej xi ħaġa fuq dawk li jmexxuna. Taqblu intom u nixtieqkom verament ollu jdejkom li il-pastor mhux qed nitkellem għal Gordon biss. Kwalinkwa pastor. Ma jgħidu pastors ġenwini sewwa li jgħalmu dottrina vera. Taqblu intom illi Alla poġġihom f'dik il-pożizzjoni iva jew le? Mela ħanejdlek. Meta aħna nieħduha mal-pastor tagħna, ma nkunux qegħdin nieħduha miegħu, kunu qegħdin nieħduha kontra Alla. Jekk hu poġġih. Smajtuha? Mela qabel kellna l-fader aħna, mhux hekk, tkonna f'Knisja Kattolika, minflok Alla. Issa għandna l-pastor, minflok Alla. Araw klip li jmiss. Biex ma nkunux bħat tfal obbedjenti inġili kien hemm affarijiet minix perfett, imma ġili kien hemm affarijiet forsi mhix dejjem bil-100%, però dejjem baxxejt rasiet, okay. Allura biex nagħmel ir-riċorta waħda, se talla ma baċċej fuqi. U nibqa' d-dar. Dik kollha kburija. Smajtuha? Kollha kburija. L-aħwa m'għandniex ċans nidħlu fid-dettall ta' dan it-tagħlim, però il-lealtà, okay? U l-fiduċja lejn leaders kif malma, kif għadkom kif rajtu, mhix ħaġa biblika. Imkien fil-Bibja Alla ma jgħidilna biex nafdaw il-pastors. Ifhmuha tajjeb din. Jew nkunu lejali lejhom, imkien. Okay? Li wieħed jgħallem dil ħaġa perikoluża.
u iktar perikoluża x'daqs li kieku qed nafdaw lill-Alla. Ġesu qatt m'allimha din il-ħaġa u żgur ma jridix minnha għaliex għax jaf li kull bniedem huwa dgħajjef. Aħna kmandati li nafdaw u kull jagħni lejn min lejn Alla u lejn l-ebda bniedem ieħor. Ftakruha dina, ftakruha, perikoluża ħafna, imkien, fitxu ħassibu kmand afdal il-lider, kun lejali 100% leħ daqs li kieku qed tafdal lill-Alla. F'ġemgħa abużiva, bħalma huma ħafna mill-ġemgħat Word of Faith, ninnutaw di wkoll illi dawk li jobdu, dawk li jqogħdu għal kollox, dawk jiddaħħlu fiċ-ċirku ta' ġewwa tal-pastor. Ikunu premjati wkoll pożizzjonijiet, ruoli u ministeri prominenti fil-Knisja u spiss ikunu onorati pubblikament. Okay? Daw ta' ċirku ta' ġewwa. Al kontrarju, dawk li jfettillhom jistaqsu mistoqsija sinċira, jitolbu spjegazzjoni jew ġustifikazzjoni ta' xi dottrina għax ma jaqblux forsi, dawn jiġu stigmatizzati, ittimbrati bħala dawk li mhumiex spiritwali. Dawn huma dawk li mkabbrin, dawn it-troublemakers, daw qed jiġibu l-firda, daw qed ikissru l-familja, daw għandhom spiriti varji ta' ribellioni u daw qed jitmexxew minn xi weġa' fil-passat, mhux mill-Ispirtu Santu, okay? Din hija waħda mill-karatteristiċi li tispikka. Mhux l-ewwel darba dan nies li jkunu medda b'xi kelma profetika xi l-mulejt jgħidlek hekk, u jekk dan ma jkunx biżżejjed noħorġu l-arma favorita biex ma missux il-midluk tal-mulej. Ħafna drabi nisek jekk ma jindmux, jekk ma jalqux ħalqhom, u jibqgħu jinsistu, wis probabbli jew jispiċċaw jitilqu huma jew jitkeċċew anke b'ċanfira pubblika dan nafu għax sar. X'differenza minn ġemgħa li mhix skont l-Iskrittura l-aħwa. Il-membri f'dil ġemgħa huma malma u nkoraġġuti biex jafdaw lill-Alla u jkunu lejali lejh u mhux lejn xi bniedem partikolari, ebda bniedem u pastor mu elevat f'pożizzjoni ogħla minn dak li Alla assenjalu, il-membri mela le huma imħeġġa jonoraw, jobdu, jissottomettu ruhom għal pastors, ifhmuha mela le, imma sakemm u sa fejn qed jgħalmu fedelment dak li hemm fl-Iskrittura. Appena l-lim jaqbeż dak il-lajn, appena l-lim jibda jivvinta kif rajna, jibda jwassal dottrini, il-Kristjan mill-ewwel huwa kmandat li jissepara ruħu minnu, jinqata minnu. Dak huwa it-tagħlim Bibliku, mela naf dak, mela ngħid m'hemmx tagħmel għax il-missier spiritwali tiegħi araw id-differenza l-aħwa. Jiġifieri kull membru fi knisja sana b'saħħitha għandu dritt juri nuqqas taqbil, għandu dritt jistaqsi u aħna nieħdu pjaċir. Meta jistaqsu, meta ma jifmux, meta jitolbu spjegazzjoni, meta jitolbu ġustifikazzjoni, mela nagħlqulhom ħalqhom bil-maqlub. F'ġemgħa abbużiv bħalma huma l-ġemgħat Word of Faith l-aħħar punti osra li għandu huwa dan. Tispikka il-mod skorrett, okay, li jittrattaw il-kelma tal-Alla. Impressjonanti l-aħwa. Pawlu l-Timotju qallu hekk. Ħabbrek biex tippreżenta lilek innifsek quddiem Alla bħala wieħed approvat, ħaddiem li m'għandux minn xi jistħi li jitratta b'akkuratezza u b'korrettezza, ġifieri bla ma jawweġ, il-kelma tal-verità. Hija xi ħaġa tal-mistħija. Il-vjolenza kif ngħidu li ripetutament dawn l-għalliema jagħmlu l-kelma tal-Alla. Mill-mod diżonest li jħendiljaw l-Iskrittura xi ħaġa gravi. Jaqbdu passaġġ mill-Bibja joħorġu barra mill-kuntest. Saħansitra għandhom l-ardir, l-arroganza li jnaqsu mit-test u anke jżidu mat-test. Taħsbux li qed nesaġera, okay? Taħsbux li qed nesaġera. Ħanurikom żewġ eżempji biex taraw li dak li qed ngħid ma nġibuhx mill-arja. U nixtieqhom tkunu konxi però illi dak li ħataraw mhuwiex xi każijiet ta' żbalji innoċenti. Okay? One. Laqqas huwa każ ta' kif ġieli nagħmlu aħna li meta qed nikkwotaw l-Iskrittura, inżidu biex nispjegaw. U nuru b'ġisimna x'nollu rasna u dak li jkun jaf li dik hija kelma żejda mhix fl-Iskrittura. Innotaw, da mhux hekk. Laqqas huwa każ li qed nikkwotaw xi Skrittura parti minn priedka b'messaġġ. Għandna li l-Iskritturi kwotati huma l-qalba tal-messaġġ, ifhmuha tajjeb.
fuqhom mibni l-messaġġ, id-dottrina, okay? U nnotaw il-body language li dej fuq il-Bibbja biex dak li jkun qed jara jikkwota. Ħanurikom l-ewwel klip. Dan huwa messaġġ ta' J. Jetson, Law of Faith. Okay? Fmuha Law of Faith. Okay? U araw naqra x'ħajt. Pauline, everything that was created by faith. That's what the Bible tells us. All the laws of physics, the law of gravity, the law of sowing and reaping, the law of this, the law of that, they were created by the spiritual law. In Hebrews chapter 11, verse 3, the Bible says that God created all the things we see from what did not exist. By faith, God created everything we see today. Everything, the sea, the galaxy, everything, the law of physics, the law of gravity, everything. God created them, Hebrews 11:3. God created them by faith. Smajtuha? Trid naraw x'tajt Hebrews 11, trid naraw x'tajt Hebrews 11, verse 3, by faith God created everything. Araw, dan għal ħanurikom, issa sabiħa li dina ħanurikom klip minn dal-istess video. Okay, mela raw xi tajt Hebrews 11, naqrawa. U permezz tal-fidi li aħna nemnu kif Alla ħoloq id-dinja. Mela, permezz tal-fidi li aħna nemnu, mhux permezz tal-fidi li Alla ħoloq id-dinja. Qed taraw xaru każi ta' nies imma da, bir-rispett kollu, da jrida ta' predikatur, da jitkellem fi sem Alla, meta jagħmel dit tip ta' violenza, permezz tal-fidi li aħna nemnu, mela permezz tal-fidi Alla ħoloq u Alla nibżonn il-fidi biex joħloq. Ħanoqra xaru każa u x'arroganza ta' nies. Ħanorikom dal-klipp ieħor, meħud minn messaġġ riċenti ta' Gordon Manche. Jismu ħalli l-Ispirtu Santu jmexxik. U qed jikkwota l-Ġwanni, okay, kapitlu 14, minn vers 15 sa 17. Isemgħu sew nnotaw dak li għattilkom, il-body language qed jikkwotaw. Għax hija la taraħ, id-dinja la taraħ l-Ispirtu Santu u lanqas tarfu l-Ispirtu Santu, iżda intom tarawh, tarfuh, tisimgħu. Wow! Intom li jintom kristjani, mux li jintom reliġjużi, li jintom ta' Kristu, intom li l-Ispirtu Santu tistaw taraw. Da mux klimi ta' klim Ġesu. Wow, imma kif stuprajt il-kelma talla. Araw x'jgħidilna Ġwanni, għax qed jikkwota minn Ġwanni. Araw. Dakx għalina Gordon, iżdintom tarawh, tarfuh, tisemgħuh. U Ġesu, mhux Gordon jgħidilna, immintom tafuh. Kif iżżid il-qalba tal-messaġġ. Tara, din hija xi ħaġa li ma nistax nifhem jien kif xi ħadd jikklejmja li huwa jitkellem fi sem Alla u jagħmel dik il-vjolenza lit-test skritturali. Qegħdin taraw smajtuh l-enfasi, mintom tarawh. Le, ma għax Ġesu dak inti tajda Gordon. U tisemgħuh dak inti tajda Gordon, għax mhijiex hemmhekk. Qed iżżid mal-iskrittura. L-aħwa, dan huma daw ftit eżempji, ma taħsbux. Li jien għamilt xi sigħat jew ġranet twal infittex dal-eżempji, ma taħsbux. Isemgħu, jalla ma tisemgħux. Waħda fuq oħra. Waħda fuq oħra l-aħwar. Rajtuhom wieħed inaqqas, u liħor iżid. Ħabbrek biex tippreżenta lil kien nifsek quddiem Alla li bħala wieħed approvat. Ħaddiem li m'għandux minn xiex jistħi, li jitratta b'akkuratezza il-kelma tal-verità. Jidrilkom li dawn qegħdin jitrattaw b'korrettezza l-kelma dawn immexxin mill-Ispiritu tal-verità. Dawn iriduna napprovawhom. Dawn iriduna nilqawhom nagħtu każ it-tagħlim li qed jgħidulna l-aħwa. Kristjan sinċir, meta jara xi ħaġa hekk, taf xi missu jagħmel,
jaqbes minn ġewwa u jaħrab jiġri. Imqar darba li jara xi ħaġa hekk, qaru każa bħal di, isek tfajla li mqar darba l-arus tagħha jerfa' dejh fuq, mqar darba u taħrab tiġri. Kristjan meta jara dal-affarijiet, jmissu jaħrab jiġri kemm jiflaħ il-bord minnhom għax din hija qaru każa li tagħmel vjolenza lit-test b'dan il-mod. U għaliex jagħmlu hekk u nibdew nikkonkludu għaliex d-dottrini li jgħalmu mhumiex kapaċi jibbekjawhom bl-Iskrittura, mhumiex, allura jridu jżidu, jridu jgħawġu u jnaqsu. Okay, dik waħda. Jagħmlu hekk għax jafu li dawk li qegħdin jisimgħuhom biblikament illitterati. Għalhekk jagħmlu hekk għax kieku għandhom nies li huma mitħla tal-Iskrittura joqomsu kif noqmos jien u toqmistu intom ukoll. Jagħmlu hekk għax tant għandhom kontroll fuq il-ġemgħa illi jekk xi ħadd jissuspetta xi ħaġa u jfettillu imqar għax l-ispirtu jurih, jiftaħ ħalqu għajt li mill-ewwel ħalqulu. Jagħmlu hekk għax il-ġemgħa manipolawha biex tafdhom b'għajnejhom magħluqa u ma jiddixxernux. Il-dawla li ma folots b'solennità missuhom jieħdu bis-serjetà kliem li hemm f'Rivelazzjoni 22 u jinbu minn dan l-aġir. Jien nixed li l-kull min jisma' kliem il-profesijiet ta' dal-ktieb jekk xi ħadd iżid magħhom kif rajna l-Gordon jagħmel, Alla se jżidu l-flaġelli li huma miktubin f'dan il-ktieb. U jekk xi ħadd ineħħi mill-kliem tal-ktieb ta' dil-profesija kif rajna l-ġajd jagħmel, Alla se jneħħi semu mis-siġra tal-ħajja u mill-belt il-qaddisa li huma miktubin f'dan il-ktieb. L-aħwa dan huwa mod abbużiv li titratta l-kelma tal-Alla u xi ħaġa komuni fil-Word of Faith. Mela, fl-aħħar nett xi ħaġa komuni li naraw fil-Word of Faith fil-ġemgħat hija ir-rivelazzjoni personali. Għaliex la ma tistax inti tibbekja d-dottrina tiegħek bil-Bibbja, trid issib xi ħaġa oħra. Mela allura bbekja għaliex dak li qed tgħid tawlek Alla f'xi ħolma, f'xi profezija, f'xi rivelazzjoni. Il-Word of Faith u ħafna kienu jikkritikaw il-Knisja Kattolika għax poġġi di tradizzjoni fuq il-Bibbja. X'jagħmlu huma qed ipoġġu r-rivelazzjoni tagħhom personali l-ħolm il-ħass fuq il-Bibbja. Jiddispjaċini mhux l-ewwel darba intqajt ma' xi ħadd, kellimtu, spjegajtlu jgħidli ma x'hekk qed inħoss għax il-mulej qalli hekk. X'qallu isma' bli xi ħaġa l-kontra minn dak li hemm fil-Bibbja. Mhux ħaġeb li jaslu għal dat twemmin. Għaliex m'għandhomx bażi skritturali u konsegwenzi ta' din hija negattivi huma ħafna negattivi. Fil-fatt dawk il-membri ġenwini fil-ġemgħa ikunu mġela jħossuhom li mhumiex spiritwali, għax mhux qed jħossu l-mulej jkellimhom bħal l-oħrajn. Minu ġenwin jibda jgħid imma allura jiena mhix qed nimmatura, Alla jidher il kulħadd jitkellem mhix hekk. X'jiġri? Allura xi wħud ikunu skoraġġuti u dawk inqas sinċira x'jagħmlu jivvintaw. Imbagħad mhux hekk biex ikunu aċċettati. La kulħadd qed jgħidlek aħjar ngħid lili wkoll qed inħoss il-mulej jkellimni u hija ħasra. Konklużjoni, naf li kellna naqra ħin mhux ħażin imma emnuni problema għax ma ngħidx kienet illum. Ħanibdew minn hawn il-moviment, tal-Word of Faith mhuwiex moviment mibni fuq il-pedamenti tal-Bibbja, assolutament. Id-dottrini ċentrali bħalma huma l-istqarrija pożittiva, l-Allazzar, l-Evanġelu tar-ris joriġinaw mhux fil-Bibbja, kulti metafiżiċi u anke New Age. B'dat tal-infalz, u mhux skont il-Bibbja, il-Word of Faith taqarraq ħafna nies. Qed jagħtuhom tagħmid firħa, ta' fejqan, suċċess li jiġi minn din l-isqarrija tinkoraġġuhom biex ifittxu r-risq qabel l-affarijiet spiritwali u qed jingannawhom. Huwa maħabba fekk li b'responsabilità qed inwissu biex in-nies joqgħdu attenti minn dis-sikka li nispera ma tix daqshekk moħbija, imma li kxifna kemm jista' jkun minnha. Nagħlaq bħalma bdejt ħan indirizza l dawk l-aħwa ġenwini illi jinsabu f'daw il-ġemgħat. Eżis aħna konxi u nifmu li tħossu t-tendenza li tipproteġu dak li temnu. Mu tirrifjutaw b'xi mod dak li jmur kontra, jew li jeddet dat twemmin. Aħna konxi li diffiċli tammettu li dak li jemmintu sissa kien żbaljat u li kontum qarqa. Aħna konxi li għandkom aħwa ġenwini fil-Knisja, fil-ġemgħa, li tħobbu u li jħobbukom. Konxi mela lew li tħossukom familja.
Aħna konxi wkoll li tirrispettaw il-pastor bħala persuna u l-karattru tiegħu u għabli tħossu klienkom, b'xi mod, madanakollu. Fġieħ ruħkom edu ebda ħaġa qabel il-kmanċar tal-mulej. Li fejn hemm għalliem, li ripetutament jawwex l-iskrittura kif jaqbillu, jgħallem dottrini li mhumiex skritturali, mhux kapaċi jibbekjhom il-Bibja. Fejn hemm għalliem illi jikklejmja li għandu xi dilka speċjali aktar minnek meta l-Bibja ma tallimx hekk. Jiskoraġġikom meta tobdu l-kelma u tittestjaw kollox, anke t-talim li qed jallemu. Meta għandek għalliem li ċanfrek, jekk tpoġġilu mistoqsijiet sinċiera u titolbu u tweġibiet bibliċi li xifti għalek l-argument u ma jweġbhomx, għalliem li jitlob minnkom l-istess afdar u fiduċa li Alla jitlob minnkom, allura d-dover primarju tagħkom u li twarbu minnu kemm jista' jkun malaj u ssibu ġem oħra mhix perfetta però fejn għall-inqas l-iskrittura tingħata priorità u r-rispett li jixraqilha. Avolja din mhix ħaġa faċli u ċertament min jiddeċidi ċaqla ħajsib ħafna tfixkil, jalla ma taqtawx qalbkom imma timxi fuq bidjenza li Alla. Għax meta timxi fuq bidjenza Alla jagħtikom l-għajnuna jipprovdilkom kull ma teħtieġu. Minnaħa tagħna aħna mhux biss nitolbu għalikom imma dejjem lesti biex ngħinukom. Ħalli tinħallu minn kwalunkwe arbit u ngan tal-moviment Word of Faith. Amen.